inti jettejdu jien sultan. Jien għalhekk twilidt u għalhekk ġejt fid-dinja biex nixhed għall-verità. U kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Ġesu qed jgħid dan il-kliem f'mument ta' umiljazzjoni kbira. Arrestat, imżeblaħ, ikkalunjat u jġibuh quddiem il-gvernatur Pilatu. Wara lejl li għadda fil-ħabs tal-qassis il-kbir, wara li ċaħdu wieħed mill-eżiż ħbieb tiegħu Bewsa fil-ġnien fejn kien imdorri jmur biex jitlob. Wara agonija u ansjetà psikoloġika kbira, tant li jaraq l-araq tad-demm, wara ġudizzju farsa, jittieħed quddiem il-gvernatur għax hemm bżonn li jinqatel. Ħudu ħsibu intom, aħna ma nistgħux nikkundannawh għall-mewt. Sentenza maqtuha diġà. Irridu biss li l-gvernatur ikun jista' bl-awtorità tiegħu iwassala għat-tmiem. Ma Pilatu għalkemm baqa' msemmi fil-kredu, tant li aħna ngħidu bħal predatu f'nofs il-kredu, kellu għalmenu d-deċenza jistaqsi lill-akkużat. Imma inti verament sultan. U Ġesu jieħu din l-opportunità bil-ftit kliem li qal qabel bdiet l-umiljazzjoni l-kbira tiegħu biex jispjegalna s-saltna tiegħu x'inhi. U x'jiġibna hawn ta' kull sena. Meta nfakruh, niglorifikawh, nirringrazzjawh li hu tassew sultan. Ġesu jgħid ċaru tont, is-saltna tiegħi mhijiex ta' din id-dinja. U din hija aħbar tajba, għax is-saltniet ta' din id-dinja jiġu u jmorru. L-istorja tal-umanità hija mmarkata b'saltniet li ġew u marru. Kien hemm rajħ darba minnhom li qal li se jdum 1000 sena, qasda 100. Kien hemm imperu li kien jiftaħar li fuq ix-xemx ma tinżel qatt. U niżlet u tela l-qamar. Saltniet li jiġu jmorru. Is-saltna ta' Ġesu mhijiex minn dawn. Għax hija saltna minn dejjem u għal dejjem. Imma għaliex ma jistax jiġħad li hu sultan. Għax l-idea tiegħu ta' saltna mhijiex forsi kif nifhmuha aħna. Imma hija espressjoni ta' idea, ta' proġett ta' mħabba li ħareġ
mill-qalb ta' Alla nnifsu li huwa mħabba. Ma ninsewx li meta għallimna nitolbu wkoll tiġi saltnatek. Tiġi saltnatek. Ma x'inhi din is-saltna? Kelma oħra li juża biex jispjega hija l-kelma verità. Ħafna drabi meta nisimgħu din il-kelma naħsbu biss fl-ideat li korrispondu mar-realtà. Niżla x-xita l-art ixxarbet dik il-verità. Hemm kawża u effett. Imma l-Alla il-verità hija fuq kollox proġett ta' mħabba. Huwa realtà li ħirġa mill-imħabba tiegħu fuqna għalina. U għalhekk Ġesu jgħid, jien għalhekk ġejt biex nixhed għall-verità. Dun qed jgħidilna intom qishom insejtu eżattament x'inhu l-għan u l-iskop ta' kollox. Kultant intliftu mat-triq. Jiena ġejt biex infakkarkom, neħliskom, ngħinkom tiskopru l-għan ta' kollox. Kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Nistgħu ngħidu fi kliem ieħor min iħobb l-imħabba jisma' leħni. Għax wara kollox fit-tmiem ta' kull jum u ta' kull żmien aħna se niġu ġudikati fuq l-imħabba. U dik il-verità li se tiġi murija lilna bħala kriterju, bħala kejl ta' ħajjitna, tal-istorja tagħna. Fil-kelma verità Ġesu jifhem il-fedeltà ta' Alla. Alla li meta jgħidlek inħobbok, iħobbok bis-serjetà. Alla li meta jgħidlek naħfirlek, jaħfirlek bis-serjetà. Alla li meta jgħidlek ħobb u aħfer qed jirrikmandalek bis-serjetà. Il-fedeltà ta' Alla li ma tqarraqx. Aħna ħafna drabi fit-triq tagħna notru, niddevjaw u għalhekk u ħallas b'demmu biex ikonna l-qawwa nirritornaw lejn it-triq tal-verità li hija t-triq tal-imħabba. Il-verità li iżjed milli xi ħaġa li titgħallimha bl-amment hija atteġġjament li tgħixu. Għax min iħobb jara tassew kif jara Alla. Min iħobb il-proxmu jara fih iġbija ta' Alla. Min iħobb il-ħolqien jifhem li ħireġ mill-lied u mid-disinn etern tal-imħabba ta' Alla. U jieqaf u jammira, jipproteġġi u joss. Aħna ħafna drabi inwebsu qalbna għal xulxin. Donnu ma tinteressanix iżjed il-verità. Donnu dak kollu li mhux verità jattirana iżjed, jisseduċina.
ir-rabja għal xulxin, il-kliem qiebes, il-malafama, il-kalunja, il-vjolenza, l-inġustizzja. Daw kollha huma in-negazzjoni, iċ-ċaħda tal-verità. Kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Minnhom Ġesu jgħid jiena t-triq, il-verità u l-ħajja. U jixed għall-verità għaliex jixed fuq minu tassew. Din il-kelma li hija importanti ħafna għaliex minn hawn u ftit mumenti wara dan il-kliem Ġesu jiġi kkundannat għal mewt. Jiġi kkundannat għal mewt bla ħtija. Vittma innoċenti tal-inġustizzja tagħna il-bnedmin. U bħala vittma jurina il-qalb mimlija mħabba ta' min jaħfer u jgħader, iħenn, isalva u jeħles. Aħna l-komunità ta' Ġesu. Fiex aħna? Minnhom Ġesu jgħid li l-verità teħliskom. Li jekk aħna narfu li l-verità hija l-imħabba, ngħixu ta' bnedmin ħielsa. Allura nistgħu nifhmu u narfu li meta aħna imbejdu f'qalbna għal xulxin, nikkalpestaw lil xulxin, mod speċjali lil minu li żjed dgħajjef fostna. Aħna inkunu qegħdin nagħmlu suwiċidju til tagħna nfusna bil-mod il-mod. Nikkundannaw lilna nfusna għall-erda tagħna nfusna, mhux għall-ħelsien tagħna nfusna. Il-verità tagħmilkom ħielsa. X'għandna bżonn nagħmlu bħala Knisja, bħala familja ta' Ġesu? Ngħid ukoll bħala soċjetà għaliex dan id-diskors mhuwiex biss konfessjonali, imma jagħmel sens għal kull bniedem, għal kull persuna umana. Aħna nħaddnu il-valuri tal-għoża tas-sew, tar-rispett lejn kull minu batut, żvantaġġat, bżonnijiet speċjali, f'sitwazzjonijiet ta' diffikultà. Aħna nkunu qegħdin niskopru il-verità sabiħa tal-umanità tagħna. Anke Ġesu sab min ikasbru meta kien agonija fuq is-salib. Kultant nagħmlu hekk ma' xulxin. Inżel minn hemm għalulu. Hekk għedna wkoll uħod minna. Aqbes minn hemm. Nifmu. Meta ħinħuna u oħtna ikunu fuq is-salib. U din ġalna nistaqsu wkoll is-sinifikat tar-ritwali tagħna. Kemm aħna devoti tal-ġimgħa l-kbira u tal-miliet li ġej fuqna. Imma aħna nifhmu is-sinifikat profond ta' dak li niċċelebraw. Inti tista' tgħid jiena l-ġimgħa l-kbira taf kemm inħobbha hux. U mbagħad tara bniedem ibati.
u tgħidlu waħbes. Xi tħoss l-omm li tisemek tgħid hekk? U jekk ikun ħuk jew ibnek tgħid l-istess? Kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Aħna bħala Knisja qegħdin f'din it-triq, f'dan il-vjaġġ bħala Knisja waħda li nisimgħu lil xulxin anke bħala Knisja Kattolika immexxija mill-Papa Franġisku. Qegħdin f'dan il-proċess li nisimgħu lil xulxin. Imma importanti li nieqfu u li nisimgħu leħen il-mulej jgħajjat fis-sofferenza ta' ħutna, jikrob f'kull min għandu bżonn l-għajnuna fostna fil-Baħar Mediterran madwar id-dinja. Anke dak huwa leħen Ġesu. Kull min iħobb il-verità jisma' leħni. U min jisma' leħen Ġesu ma jibqax komdu għax il-leħen ta' Ġesu iċaqlaqna, jagħtina xi skossatura l-ewwel hemm. Joħroġna mill-comfort zone tagħna. Jisfidana inwessow it-tinda tagħna. Inqawwu u nkabru l-qalb tagħna. U dawn huma kriżijiet profondi, imma mingħajrhom la nimmaturaw u lanqas nikbru. Jalla l-mulej fil-ħina tiegħu idaħħalna fis-saltna tiegħu ta' mħabba, ta' modrija, ta' għoża. Is-saltna tiegħu ta' verità.